Is-saħħa huwa qasam li se jkompli jingħata l-attenzjoni li tixraqlu f'dan il-budget. Kif mistenni, il-pandemija kienet l-aktar li qed tingħata importanza f'dan il-budget li permezz ta' ftehim li sar mal-Kummissjoni Ewropea, il-Gvern se jkun qed jixtri il-vaċċin għal COVID-19 malli dan joħroġ fis-suq. Apparti li qed jindirizza l-pandemija, il-Gvern ħaseb li jieħu ħsieb il-ħtiġijiet ta' dawk b'mart kroniku. Il-Gvern se jżid it-trattament tal-osteoporosi biex permezz tiegħu se jkunu indirizzati l-bżonnijiet ta' pazjenti speċjalment anzjani vulnerabbli li jkollhom sfidi f'ħajjithom minħabba il-kundizzjoni. Se jinbena wkoll mill-ġdid l-outpatients, parkeġġ taħt l-art ġewwa l-Isptar Mater Dei u jinbena ċentru reġjonali ġdid fit-tramuntana tal-pajjiż biex joffri servizzi mediċi lin-nies fl-inħawi. B'impenn sħiħ lejn it-twettiq tal-istrateġija għas-saħħa mentali, il-Gvern se jagħti b'xejn mediċini psikjatriċi ġodda. Bisħab mal-hospice, il-Gvern se jiftaħ ukoll ċentru San Mikel. Dan se jkun ċentru li jagħti għajnuna paljattiva professjonali. Mill-kumdità ta' darek se tkun tista' anki tikkomunika mat-tabib permezz ta' estensjoni tal-programm imsemmi Remote Patient Monitoring. Intant mhijiex biss is-saħħa li l-Gvern se jkompli b'investimenti kbar, iżda l-infrastruttura se tkompli tara investiment bla preċedent. Is-sena id-dieħla, il-Gvern se jkun lesta proġetti kbar bħal dak ta' Centrelink u l-Junction il-ġdida li tinsab bejn Pembroke u High Ridge fis-Swieqi. Mill-2021 se jinbeda x-xogħol fuq il-mini ta' Ħall-Kirkop, l-Intersection Project tal-Ajruport, il-Junction ta' Ħalluqa u l-Junction tal-Imsida. Barra minn hekk se jsir xogħol ta' manutenzjoni u titjib fuq diversi toroq residenzjali u rurali u rinnovazzjoni fuq l-4 mini ewlenin tal-pajjiż, dawk ta' Santa Venera, Ħall-Kirkop, tal-Qroq u ta' Ġorni. Il-Gvern se jniedu wkoll proġett pilota ta' Safe Cycle Routes. F'dan il-proġett se jiġu indikati rotot aktar siguri u jsir titjib ta' toroq urbani biex jiġi faċilitat l-użu tar-roti u l-mixi. Il-Gvern se jlesti wkoll ix-xogħlijiet fuq 5 proġetti marittimi bħal huma l-breakwater ġdid ġewwa Marsaxlok, l-4 mollijiet fil-Bajja ta' San Tumas u f'Witilajn, il-bini ġdid tal-moll ġewwa Ċirkewwa u faċilitajiet għas-sajjieda fil-port tal-Imġar f'Għawdex. Apparti dan se jsir titjib fl-infrastruttura madwar il-kosta li tinkludi faċilitajiet ġodda għal passiġġieri li jużaw il-laneġ bħala mezz ta' trasport f'Taslima u Bormla, Taxbiex, Buġibba u l-Birgu. Il-budget għas-sena id-dieħla se jinvesti wkoll f'infrastruttura industrijali ta' għada fuq medda ta' 7 snin b'investiment ta' aktar minn 450 miljun euro se jinbidel wiċċ l-infrastruttura industrijali ta' pajjiżna kif ukoll ħolqien ta' spazji u uffiċini ġodda għal negozji. Dan jinkludi investiment fil-Life Science Park ġdid u l-Kordin Business Center.